somma fenomenali ta' 3.8 miljun euro. Daqshekk sewa li l-poplu Malti u Għawċi il-Mediterran Film Festival avveniment illi sar is-sena li għaddiet u li kien mifrux fuq 5 ijiem. Dan ir-rapport ġi preżentat fil-Parlament mill-Ministru Clayton Bartolo ftit minuti qabel beda id-dibattitu dwar ir-rapport tal-inkjesta pubblika rigward il-mewt ta' Gian Paul Sofija. Aktar kmieni is-sena li għaddiet il-ġurnal Times of Malta kien żvela kif il-Malta Film Commission ħalset somma eżorbitanti sabiex jiġu f'Malta għexieren ta' atturi rinomati. Dawn l-atturi kienu offruti is-servizz ta' business class fuq l-ajruplan u s-servizz ta' 5-star hotel, waqt li xi wħud kienu offruti wkoll servizz ta' xufier privat kif ukoll li l-ispejjeż kollha tal-ikel u l-parties ikunu mħallsa. U waqt li l-atturi internazzjonali li ġew għal-Mediterranean Film Festival kienu smati b'dan il-mod, l-istess ministru responsabbli minn din in-nefqa ma kundannax id-diskors ta' Jason Micallef meta s-sibt li għadda spiċċa ir-redikola lill-atturi. U waqt li aktar kmieni dan ix-xahar sirna nafu li l-komiku Brittaniku David William kien imħallas 120,000 euro tal-li preżenta l-Malta Film Awards tal-2022, sissa għadna ma nafux kemm tħallas Williams tal-li preżenta f'numru ta' attivitajiet waqt il-Mediterran Film Festival. Ir-rapport spjega wkoll li dan il-festival attira lejn pajjiżna 374 persuna internazzjonali li b'total ħallew tħul ta' 285,451 euro fl-ekonomija, kontrast ċar mal-4 miljuni li tajjar mit-taxxi tagħna. Minkejja din iċ-ċifra skandaluża, il-Ministru Clayton Bartolo ħabbar li l-Mediterran Film Festival se jerġa' jsir aktar tard din is-sena.